Fit-taħdidiet mal-Union tal-Għalliem mal-MUT, il-Gvern qed jipproponi pakkett ferm aktar b'saħħtu minn dak li kien hemm 5 snin ilu fl-aħħar ftehim kollettiv maqbul. Dan intqal mill-Prim Ministru Robert Abela fil-kuntest tal-azzjonijiet industrijali mill-edukaturi bi strajk ta' ġurnata fil-jum ta' tnejn. Illi jafferm u ferm iktar b'saħħitha miż-żidiet li konna tajna 5 snin ilu fir-reviżjoni tal-aħħar ftehim kollettiv. F'diskors fil-Marsa, il-Prim Ministru wassal messaġġ favur in-negozjati għal ġid tal-ħaddiema. Wasalna mal-infermiera, wasalna mal-ECG technicians, wasalna mal-kort tal-pulizija, wasalna mal-qwiebel. Ekku koll li rridu naslu mal-edukaturi tagħna billi ntuhom żidiet li huma sostanzjalment b'saħħithom u li jtejbu sostanzjalment il-kundizzjonijiet. Hawnhekk semma kif din il-ġimgħa kważi 5,000 persuna tħallsu ftit aktar minn 80 miljun euro bħala parti minn pagamenti dovuti minħabba inġustizzji li sofru fil-passat. Fl-aħħar 7 snin tħallsu 85 miljun euro għal dan. Dr. Abela tkellem ukoll dwar kif il-Gvern mhux talli iżomma l-ftehim li jiffirma imma jmur oltre. Morna fid-direzzjoni kompletament il-kontra kemm għas-sena li għaddiet kif ukoll din is-sena u l-qajna talba li resqulna l-unions u żieda li hemm maħsuba fil-kola l-ħaddiema kollha l-oħra hija l-istess żieda li se jkunu qegħdin igawdu minnha il-ħaddiema tas-settur pubbliku.